TVM News ħar reazzjoni dwar il-budget ta' rappreżentanti ta' min ħaddem. Hawn ġinnu ta' kontrast bejn laqdiet, buħut isejħulu wieħed li se jipprovdi qabża ta' kwalità u oħrajn opportunità mitlufa. Il-Kap Eżekuttiv tal-Kamra tal-Kummerċ Martes Sportelli semmit bosta miżuri li tħabbru fosthom ta' tnaqqis fit-taxxi. Iżda qalet li dawn mhux se jgħinu biex titjieb il-kwalità tal-ħajja għaliex se jiżdied il-konsum iżda mhux il-kompetittività u l-produttività ta' Malta. Iddeskriviet il-budget bħala opportunità oħra mitlufa, anke għaliex qalet ma ġewx identifikati pjani sabiex tittejjeb is-sistema ta' drenaġġ, iż-żieda fil-popolazzjoni, it-traffiku u l-enerġija. Qalet ukoll biex il-pajjiż jimxi l qudiem hemm bżonn riforma fil-governanza tajba. Il-President tal-Assoċjazzjoni tal-Lukandi u Ristoranti Tony Zara qal li b'dan il-budget se ssir qabża ta' kwalità u li huwa wieħed sostenibbli. Tkellem dwar it-turiżmu li qal fih hemm żieda żgħira iżda importanti biex isir xogħol ma' pajjiżi ġodda biex jinġib it-turiżmu minnhom. Qal li b'140 miljun euro flus fi bwiet il-poplu se jkunu qed jibbenefikaw ukoll lil-lukandi u ristoranti b'aktar dħul. Il-President tal-Kamra tal-Intrapriżi Żaru Medji Paula Bela qal li dan huwa budget ta' kontinwità. Qal li ma kienx hemm referenza għan negozji żgħar u medji iżda b'mod pożittiv tkellem dwar is-sussidju tal-enerġija u ċ-ċereali. It-twessieħ fit-tax bands qal huma pożittivi iżda qal dan mhux se jkun qed jaffettwa l-middle class iżda biss il-faxxa ta' isfel. Tkellem dwar dik li ddeskriva diskriminazzjoni bejn kumpaniji barranin u kumpaniji Maltin fil-ħlas tat-taxxa. Qal li l-Kamra tal-Intrapriżi Żaru Medji stennit budget ħafna aħjar. Id-Direttur Ġenerali tal-Assoċjazzjoni ta' min ħaddem Kevin Borg faħħar it-twessieħ fit-tax bands anke għaliex fl-aħħar snin l-inflazzjoni bdiet tnaqqar mill-pagi tal-ħaddiema qal iżda li stenna aktar miżuri li joħolqu kompetittività sabiex l-ekonomija tkompli titrasforma ruħha. Fisser pożittiv il-fatt li l-Gvern laqa xi proposti tal-MEA u qal ħares il-qudiem għall-implementazzjoni tagħhom.